Nieqpa nagħti l-kontribut tiegħi lil dan il-partit li tant nemmen fih, li tant għamel ġid fil-pajjiżna u li tant għad irid jagħmel ġid fil-futur, dak nieqpa nagħmlu kull meta niġi mitlub li nagħmlu kull fejn naħseb li nkun nista' nagħti kontribut għal ġid ta' pajjiżna. Din l-aħħar intervista ta' Lorenz Gonzi bħala deputat parlamentari meta l-4 filgħaxija u kellu l-aħħar diskors tiegħu fil-Parlament. Mistoqsi x'kienet l-akbar kisba li jagħmel għall-Partit Nazzjonalista bħala kap u l-akbar kisba l-pajjiż bħala Prim Ministru, Lorenz Gonzi wieġeb hekk. Jiena kont l-ewwel kap tal-partit u allura Prim Ministru fl-ewwel ġranet ġimgħat u xhur li Malta sieħbet fl-Unjoni Ewropea. U rejna politikament li dawn kollha li kienu qalu li jekk nissieħbu fl-Unjoni Ewropea Malta timbela mill-baleni ma kellhomx raġun. Kellu raġuni l-Partit Nazzjonalista illi bil-provi wara li Malta fis-sħubija fl-Unjoni Ewropea kienet se tagħmel suċċess. Għaliex ħassejt li għandek tirriżenja daqshekk kmieni? Għaliex derli li l-partit u naħseb anki l-pajjiż imma ħan nitkellmu fuq il-partit għandu bżonn li jkollu deputati fil-Parlament illi qegħdin jagħtu l-massimu possibbli biex il-ħidma politika tkompli tista' ssir. U jiena minħabba anki l-kondizzjoni ta' għajnejja u anki l-affarijiet kif qegħdin jiżviluppaw derli li jkun iktar tajjeb għal partit li jiena nirtira mill-xena politika nħalli l-ispazju għal min issa jista' jaħdem fid-distrett. U semma x'kienu l-aktar deċiżjonijiet diffiċli li kellu jieħu u li iżda l-istorja konfermat li kienu d-deċiżjonijiet it-tajbin. Kenna vantaġġ dej pajjiżi oħrajn. Aħna rriformajna l-istrutturi tagħna, tarzna il-korpi parastatali, l-istrutturi kollha li kellna li kienu wasal iż-żmien biex jinbidlu riformajnihom fi żmien meta l-pajjiż seta' jagħmilhom bil-għaqal u bil-kwiet. Lorenz Gonzi tkellem ukoll dwar il-kwistjoni ekonomika ta' dak iż-żmien diffiċli. Ir-raġunament tiegħi dak iż-żmien kien uman, politiku u ekonomiku, ġifieri ġew flimkien kollox u niftakar għamilt minn kollox kien ifisser illi fejn kelli bżonn nintervjeni anki ma' Prim Ministri barra Malta, jien niftakarni nintervjeni ma' Sarkozy bħala President ta' Franza li kien hemm kumpanija partikolari li kellha l-interessi Franċiżi għaw Malta, ma' Taljani, ma' Prim Ministru Berlusconi ta' dak iż-żmien. U kull fejn kien hemm bżonn użajna l-metodu politiku, l-kuntatti politiċi, però mbagħad użajna l-argumenti ekonomiċi. U tkellem ukoll dwar il-kriżi fil-Libja. F'daqqa waħda tidħol l-aħbar li l-lendjaw iż-żewġ Mirage jets, iż-żewġ ġettijiet, jets għaw arjuplani mimlija armamenti bil-żewġ piloti Libjani li talbu li jiġu jingħataw il-protezzjoni mill-Gvern Malti u bdew jgħidulna l-istorja illi jekk imorru lura l-Libja daw kienu se joqtluhom. Ħassejt dakinhar meta bħala kap tal-Partit Nazzjonalista għaddejt it-tmexxija lil Kapelett. Awgurajtlu minn qalbi għaliex naf li daħal għal-pis, naf li għamel sagrifiċċju biex daħal għal dak il-pis, però naf ukoll li huwa kompetenti biżżejjed biex jaqdi d-doveri tiegħu fl-aħjar interess mhux biss tal-Partit Nazzjonalista imma iktar importanti ta' pajjiżna. Tikkunsidra l-wor pubbliku bi profilu li fil-pajjiż jekk tinqala l-okkażjoni? Maħna jien ma noqgħodx nagħmel teoriji, ġifieri jiena dejjem dal-pajjiż inħobbu servejtu għal nofs ħajti diġà. Issa naħseb li għandi l-xewqa kbira li niddedika l-ħin lill-familja, lit-tfal ta' tfal biex nifhem iżjed il-ġmiel li għandna f'dil gżira ċkejkna tagħna. Jerome Caruana Cilja għal Net News.